Diversi rapporti internazzjonali qed ikomplu jsemmu lil Kardinal Awċi Mario Grech bħala għażla possibbli għat-tmexxija tal-Knisja Kattolika dan hekk kif fis-7 ta' Mejju li ġej se jiftaħ il-konklavi fil-Kappella Sistina. Skont analiżi tan-National Catholic Reporter, jekk il-kardinali jridu jkomplu fuq it-triq li witta l-Papa Franġisku, l-għażla ta' Papa ġdid għandha tmur fuq Mario Grech. Dan il-ġurnal jiddeskrivi lil Grech bħala frontrunner għall-kariga u għalkemm ġej minn gżira żgħira diġà għandu rwol importanti fil-Knisja globali. Il-National Catholic Reporter jgħid li ebda kardinal daqsu mu kapaċi jirrappreżenta dak kollu li xtaq iħalli il-Papa fil-Knisja Kattolika, speċjalment l-aspett sinodali u allura il-kollaborazzjoni fraterna bejn kulħadd. Bil-ġurnal jiddeskrivi din l-għażla bħala make or break. Mario Grech għandu 68 sena u kien inħatar kardinal mill-Papa Franġisku f'Novembru tal-2020 biex bekk sar it-tielet kardinal fl-istorja ta' pajjiżna u l-ewwel wieħed minn Għawdex. Intant fl-aħħar sigħat il-pumpieri tal-Vatikan installaw iċ-ċumnija li tintuża fil-konklavi u li timmarka l-mument meta Papa ikun elett bil-famuża daħna bajda. Il-konklavi se jlaqqa flimkien 133 kardinali illi għandhom taħt 80 sena u kuljum se jkun hemm 4 sessjonijiet li fihom se jivvutaw għal Papa l-ġdid, 2 filgħodu u 2 aktar tard wara nofsinhar.